irnexxielna niġbru s-somma ta' 336,635 euro. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Dan huwa din hija somma li ħarroddu lura b'xogħol lilkom. Grazzi ħafna. Il-mira tal-Partit Laburista l-maratona ġbir ta' fondi f'jum ir-Repubblika kienet li tinġabar l-istess somma li nġabret is-sena li għaddiet. Din iżda inqabżet mit-1000 euro. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat esprima l-apprezzament tiegħu lejn il-poplu Malti Wawċi li kkontribwixxa donazzjonijiet ġenwini tiegħu. Il-Partit Laburista jassigura lill familji Maltin Wawċin illi bil-kontribut illi taw se nkunu qegħdin naħdmu, se nkunu qegħdin nkomplu għaddejjin bil-ħidma tagħna fi ftit tal-ġimgħa oħra, ħidma konċentrata fuq l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali biex nassiguraw li jkollna gvern lokali b'saħħtu immexxi minn kunsilliera Laburisti. Imbagħad eventwalment fil-ħidma fl-elezzjoni ġenerali biex nassiguraw ukoll li jkollna gvern ċentrali b'saħħtu u stabbli immexxi bil-għaqal minn gvern Laburista. Matul din il-maratona ġbir ta' fondi żaru ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun eluf ta' familji Maltin Wawċin. Ipparteċipaw l-aktar artisti popolari Maltin Wawċin u ddominat il-preżenza taż-żgħażagħ li ħafna minnhom ingħaqdu mal-Partit Laburista permezz tal-kampanja Start. Intant Joseph Muscat temm jappella biex fl-istrina il-poplu Malti jingħaqad u jagħti l-appoġġ tiegħu lill-President tal-akbar ġabra possibbli. Poplu wieħed maqut nagħtu s-saħħa lill-President sabiex niġbru l-ikbar ġabra possibbli għall-istrina.